Kienet lejla ibsa dik ta' 3 flaxija għal kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Miegħu is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli u anke il-kap eżekuttiv tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli. Il-laqgħa kienet maħsuba biex Delija jieħu idea ta' x'appoġġ għandu fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex dak li jagħmel fil-konfront ta' Simon Busuttil fl-amministrattiv tal-partit issa jagħmlu wkoll f'din l-istruttura tal-partit. Wieħed bdew jibatu għal membri tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista bi Clyde Puli u Pier Portelli jippruvaw ifhmuhom għaliex hija tajba d-deċiżjoni tal-kap li jissospendi lil Busuttil. Wara li jkunu bdew ix-xogħol huma, eventwalment beda jidħol Adrian Delija u jgħid tiegħu wkoll. One News jista' jiżvela li r-reazzjonijiet kienu mħalta. Min qal lill-kap li jaqbel miegħu u min qallu li jaġġel anke jekk forsi seta' jifhem il-ħsieb tiegħu. Iżda kien hemm ukoll laqat li matulhom lil ħna olew u l-atmosfera xejn ma kienet serena. Lil Puli u Portelli kien hemm min waqfilhom b'mod sod. Tant li sa meta spiċċaw jiltaqgħu ma' dawk li aċċettaw li jmorru l-istamperija kien għadu mhux ċar x'inhi s-sitwazzjoni. Interessanti li tul il-ħin li segwejna minn quddiem id-Dar Ċentrali, in-nies fl-uffiċċju deru li ma kellhomx sabar f'ġisimhom iduru ma' kull rokna tal-uffiċċju ta' Delija. Il-kap nazzjonalista għal iktar minn darba der jiftaħ idejh filwaqt li jippassiġġa mal-uffiċċju filwaqt li beda jipprova jirraġuna ma' min kellu qudiemu. Intant fi żviluppi oħra l-10 deputati li ħarġu jagħtu l-appoġġ tagħhom lil Simon Busuttil qegħdin jitfgħu pressjoni fuq il-kap nazzjonalista Adrian Delija sabiex ilaqqa grupp parlamentari. Waqt il-grupp parlamentari mistennija ssir pressjoni kbira fuq Delija sabiex jirtira d-deċiżjoni tiegħu li jitlob għat-tkeċċija ta' Simon Busuttil.